Il-ħamis wara nofsinhar waslu pajjiżna l-erba' membri tal-familjarjali li se jattendu għaċ-ċogħim. Friħ qawwi għall-ħabta ta' 3:45 niżel l-ajruplan li fih kien hemm ir-Reġina Eliżabetta t-tieni flimkien ma' raġel tagħha id-Duka ta' Edinburgh. Sabu jilqgħuha barra l-ajruplan il-Kummissarju All Ingliż Rob Luke u l-Prim-Ministru Joseph Muscat ma' martu u wliedu li preżentaw bukket fjuri lir-Reġina li deret tapprezza bit-bissima. Ftit qabel waslet ir-Reġina assistejna għall-wasla ta' bina l-Prinċep ta' Wales Charles u martu Camilla id-Dukessa ta' Cornwall li ġew f'ajruplan separat. Dan hekk kif mhijiex il-prassi lir-Reġina u l-eredi ta' tron isifru fuq l-istess ajruplan. Bla dubju li t-temp mhuwiex il-favorit tad-Dukessa ta' Cornwall li stkennet kemm setgħet mix-xita taħt l-umbrella tagħha. It-tislima uffiċjali saret fil-Palazz ta' San Anton minflok fil-fetħa ta' Pjazza San George fil-Belfaletta. Mal-temp li ma tantx għen biex in-nies titħeġġeġ u toħroġ is-sellem lir-Reġina mal-wasla tagħha. Fil-Palazz tal-President, ir-Reġina sabet il-qaħħa lill-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca. Eliżabetta t-tieni hawn selmet lill-membri tal-Kabinett tal-Ministri u flimkien mal-President telet fuq il-palk għad-daq tal-innijiet nazzjonali rispettivi mill-Forzi Armati ta' Malta. Flimkien mbagħad spezzjonaw il-gwardja, qabel ir-Reġina daħlet fil-palazz fejn se tkun qed tgħix tul il-jumejn li ġejjin. Dul l-ewwel sigħat tagħhom f'pajjiżna spikka l-istat fiżiku tar-Reġina u żewġa Filip, li minkejja l-età ta' 89 u 94 sena jidhru fi stat fiżiku mill-aqwa.